Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi jekk tagħmlu dak li jiena nikmandakom. Ma nsejħilkomx aktar qaddejja għax il-qaddej ma jafx jagħmel sidu. Sejħtilkom ħbieb għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' ħalli kull ma titolbu lill-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nikmandakom li tħobbu li xulxin. Il-kelma tal-mulej. Massimiliano Maria Kolbe li hu saċerdot mill-Polonja, Franġiskan konventwali, miet bħallum 79 sena ilu f'kamp ta' konċentrament f'Auschwitz, kamp ta' konċentrament tan-Nazi. Baqa' magħruf speċjalment għaliex hu offra li jmutu minflok wieħed mill-priġunieri. L-istorja tal-mewt tiegħu hi tassew kommoventi. Kien hemm wieħed mill-priġunieri li ħarab mill-blokk fejn kienu u kien hemm liġi kiefra fil-kamp tal-konċentrament li jekk jaħrab wieħed joqtlu 10. U għalhekk ġabru dawn l-10 min-nies u fosthom kien hemm wieħed illi kif għajtulu beda jgħid Għażiża Marti daqshekk se narak iżjed, eżiż uliedi insellmilkom għall-aħħar darba. U Padri Kolbe semma lil dan, ħareġ mill-linja mar fuq il-kmandant u qallu jien irrid immut fuq dak. Għax dak għandu il-mara u t-tfal. Kien propju l-ikbar qatt ta' mħabba. Padri Kolbe mbagħad ġabruh flimkien mad-disa l-oħra, poġġewhom f'post biex imutu bil-ġuħu bil-għaġġ. Imma minn dal-post kif għaddew il-ġranet bdew jisimgħu kant u talb. Padri Kolbe nexxielu jibdel din iċ-ċella tal-infern f'kappella. Kien wieħed mill-aħħar li miet, anzi l-aħħar wieħed jgħidu li għax kien għadu ma mietx fil-fatt taw injezzjoni tal-velenu. U lil dak li taħ l-injezzjoni qallu inti ma fimt xejn mill-ħajja. Il-mibeda ma tiswa xejn, il-imħabba li toħloq. U miet bil-kliem tal-Ave Marija propju lejliet il-festa tal-Assunta. Padre Kolbe, Massimiliano Maria Kolbe, huwa eżempju ta' kif tgħix l-imħabba li semma Ġesu, anzi litteralment għex l-imħabba li semma Ġesu, ħadd ma għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal min iħobb. Il-fatt Papa Giovanni Paolo II meta fl-1982 iddikjaraħ qaddis sejjaħlu martri tal-imħabba. F'dik iċ-ċerimonja kien hemm preżenti dak il-raġel li minfloku kien miet Patri Massimiliano Maria Kolbe. Hija din l-imħabba sal-aħħar li wera Patri Massimiliano Maria Kolbe, però
Seta jagħmilha għaliex ħajtu kollha għexa b'dal mod. Għexa b'botja ta' mħabba kemm meta kien il-Polonja, kemm meta kien missjonarju l-Ġappun, dejjem għex b'dan l-ispirtu biex ixerret il-kelma ta' Alla. Kien devot kbir tal-Madonna, speċjalment tal-Immakulata Konċizzjoni, xerred din imħabba leha, fatt waqqaf anki dal-Milizzja tal-Immakulata u anki ma ismu fil-professjoni solenni żied Marija, Massimiliano Marija Kolbe, kien jgħid min għandu il-Madonna bħala ommu għandu l-Ġesu bħala ħuħ. X'jallimna Patri Massimiliano Marija Kolbe? Ħafna affarijiet bil-koraġġ tiegħu li wera, ma l-iktar ħaġa li jallimna huwa kif ngħixu tassew l-iktar ħaġa essenzjali fil-fidi tagħna din l-imħabba li tfisser qotja li tingħata. U għamilha sal-punt tal-mewt għalhekk martri tal-imħabba. Ma ħajjitna aħna msejħin biex ngħixuha hekk, biex ngħixuha b'dan l-ispirtu li għallimna u għalhekk ikun ta' ispirazzjoni għalina ħalli ngħixu b'ħafna imħabba skont is-sejħa li għamlilna Alla, imħabba li ma tfittix lilha nnifisha imma li tingħata kif għallimna Ġesu u urina Ġesu sal-punt tal-mewt meta narawh fuq is-salib. Ħadd m'għandu imħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal min iħobb. Irresqu issa tal-bit tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli twassal l-imħabba ta' Alla lill-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk biex fuq l-eżempju li tagħna Patri Massimiliano Marija Kolbe aħna ngħixu dejjem l-ispirtu ta' mħabba li tfisser qotja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal patrijiet Franġiskani konventwali biex ikomplu ikunu ispirati mill-ħajja ta' San Massimiliano Marija Kolbe u jgħixu tassew din il-ħeġġa u l-entużjażmu li hu kellu għat-tixrid tal-kelma ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja bl-imħabba. Nnożżu l-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha u f'kull waqt tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha, nitolbu speċjalment anki dawk li bħalissa huma morda minħabba dil-pandemija biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu lilhom u lill-familjari tagħhom. Bħalissa jkun hemm ħafna familjari li minħabba fekk ikunu kwarantina, jridu jgħodu ġewwa, tolbu mulej biex tagħti l-għajnuna li jeħtieġu lilhom u lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn il-ġranet biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familji tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u bl-interċessjoni ta' San Massimiliano Marija Kolbe ejna biex aħna ngħixu tassew fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tubietek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Birek Alla għal dejjem. Imbirek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tubietek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-Ruħ. Imbirek Alla għal dejjem.
Amen.